Jiena Ġanni. U jiena Kej. Nilqawkom lura programm ieħor mir-Rokna tal-Qari. Il-kollaborazzjoni ma' Merlin ħankomplu is-serja Għaliex inħobb. U llum il-ktieb li ħanaqraw huwa Għaliex inħobb lili nnifsi ta' Trace Moroney, adattata għal-Malti minn ċas 10. Kuntent bija nnifsi kif jien għax għandi tant ħwejjeġ li jogħġbuni bħal-huma is-swaba żgħar ta' jdejja, is-swaba ta' saqajja, widnejja rotok u filużi bħal tiegħek, in-nigri li nċaqalqu kif irrid. Imma l-iktar ħaġa li toġobni hija dik id-bissima li dejjem ikolli fuq wiċċi. Nieħu gost meta nħossni ferħan ikolli bissima fuq wiċċi għax b'hekk ta' madwari wkoll iħossuhom ferħanin u jitbissmu. Meta aħna nkunu kuntenti kif inferħu ħadd ieħor ukoll. Hemm ħafna ħwejjeġ li nħobb nagħmel u naħseb li jien tajjeb fihom bħal-huma il-pinġi, nilgħab il-basketball, niġri bl-skateboard, naqra, nkun ħabib tajjeb u nibni kastelli bir-ramel. Imma l-iktar ħaġa li jiena tajjeb fiha li naf li nkun ħanin, inħobb u nieħu ħsieb ħaddieħor u b'hekk iħossni kuntent bija nnifsi. Meta nagħmlu il-tfal oħra kuntenti, aħna nkunu kuntenti wkoll. Għal-eżempju kien hemm xi tfal li m'għandhomx bieb x'nagħmlu? Nilmorru nilagħbu magħhom. Eżatt, nilagħbu magħhom u b'hekk inferħuhom ukoll. Jien kuntent kif jien u dan jgħinni biex ikolli fiduċja fija nnifsi meta niġi biex niddeċiedi dwar xi għażla li tolqotni. Insomma, kważi dejjem. Imma jekk ikolli xi problema jew inkun neħtieġ l-għajnuna, kull ma nagħmel hu li nistaqsi lil xi ħadd. U li min eżempju nistgħu nsaqsu kif? Pal-mama jew il-papa. Eżatt, li ma jkunu magħna. Eżatt. Nies li jieħdu siedna u nafdawhom. Nħobb noqgħod nimmaġna x'nista' nsir nikber. Forsi xi bidwi, jew xi astronawta, jew xi buffu taċ-ċirku. Imma fuq kollox nittama li nibqa' nħobb lili nnifsi kif jien. Okej, għajtilna inti, x'tixtieq issir la tikber? Atleta. Atleta? Tħobb tiġri mela? U l-isports? Proset. U intkom tfal, x'tixtiequ ssiru la tikbru? Ħadd fid-dinja kollha ma jista' jkun bħali ħlief jien. Kontent bija nnifsi kif jien. Tfal, kull wieħed waħda minna huwa differenti. Min tajjeb ħaġa, min tajjeb f'oħra, u dak huwa s-sabiħ. Imma l-iktar ħaġa importanti huwa li nkunu kuntenti kif aħna. U b'hekk ikollna fiduċja u nkunu kuntenti. U hekk tfal kien it-tmiem ta' dan il-ktieb Għaliex inħobb lili nnifsi. Kien għajdinna intina xi tħobb fuq innifsek. Li jiena ġenerusa, li nagħmel ħbieb. Sewwa?
u nista' nidħaq u Okay. Jiena dak xi nħobb fuq nnifsi. Jiena nħobb nara lil sħabi kuntenti. In-nies ta' madwari huwa importanti li narahom fit-tissima fuq wiċċhom. U intkom fatt, x'inhuma l-affarijiet li tħobbu fuqkom innifskom? Għajdulna. Tinsewx tfal. Li ta' kien it-tieni ktieb mis-serje għaliex inħobb. U issa baqalna sitt kotba oħra x'naqraw flimkien. Nerġgħu nirringrazzjakom tal-li tqajtu magħna. Tinsewx tagħmlulna subscribe u nilaqdu flimkien għall-programm li jmiss. Ciao tfal! narawkom. Ciao. Ciao!